Wara aktar minn 3 snin jaħrab il-verità, issa il-Ministru Konrad Mizzi spiċċa għamel waħda mill-akbar U-turns fl-istorja politika reċenti ta' pajjiżna u dwar l-iskandlu tal-Panama qed jgħid li anke hu kien jaġixxi differenti. Bil-Partit Nazzjonalista fi stqarrija jgħid li l-unika dispjaċir li għandu Konrad Mizzi dwar dan kollu huwa l-inqabad. F'kummenti li Times Konrad Mizzi jgħid li llum jaħares lura u kważi bil-kemm ma jrid jgħid li jiddispjaċih għall-fatt li fetaħ kumpanija segreta fil-Panama u trust fin New Zealand. Jiena llum with the benefit of hindsight, illum għaddew 5 snin minn dikinhar sal-ġurnata tal-lum, naħseb jiena wkoll nemmen li I would have acted differently dak iż-żmien, ġifieri x'in rajt ir-reaction tan-nies dwar l-istruttura, naħseb in the first instance ma kellix nagħmel dik l-istruttura. Il-kummenti ta' Konrad Mizzi jaslu fl-istess ġimgħa li fih anke l-Ministru Helena Dalli marret tgħid lill-MPs li hi kienet tagħmel l-affarijiet b'mod totalment differenti fejn jidħol l-iskandlu tal-Panama. I do not agree. I would have done things totally different. Dwar dan kollu, il-Prim Ministru kien skomdu 3 snin ilu u jibqa' skomdu llum. L-iskandlu tal-Panama Papers għal Joseph Muscat huwa ħolma kera li jibqa' jkollu minn żmien għal żmien u li esperti jaħsbu li switlu postu f'kariga għolja fi Brussell. Dan huwa Joseph Muscat meta 3 snin ilu Net News kien qed jistaqsih dwar l-aġir ta' Konrad Mizzi u Keith Schembri. Jien saqsejtek, kan irġa' saqsilek għax naħseb ma fimtnix. Jien saqsejtek. Le ma weġibniex. Jien saqsejtek għal fejjed li nfetħet għal Family Assets il-kumpanija ma nfetħitx għal Family Assets Prim Ministru. Ġibni bil-Malti għamiltilek il-mistoqsija, ma fimtniex. Bil-Malti. Però ma nasibx li fimtni. Għal-fejjed li nfetħet għal Family Assets il-kumpanija meta ħareġ li mhux hekk Prim Ministru. Diġà weġibtek. Ma weġibniex inti qed li ħadd deċiżjoni u li qed tax iżid darbid il-ġimgħa għadek ma ħadx deċiżjoni anqas. Meta ħadd d-deċiżjoni? Ħatejdilna meta ħadd d-deċiżjoni Prim Ministru. U dan huwa Joseph Muscat 3 snin wara meta żatt bħal dakinhar reġa' ma wieġeb xejn dwar id-dikjerazzjoni ta' Helena Dalli fi Brussell. Helena Dalli. Forse qed tirreferi għal Tonio Borg. Mhix qed nirreferi għalek, Prim Ministru qed nirreferi għal Helena Dalli. Tagħtini ċans wieġeb. Ħawwieġeb inti saqsi li trid inti, jien wieġeb kif irrid jien jekk jogħġbok. B'Muscat ikompli gedwet fuq kemm marret tajjeb Helena Dalli fil-Parlament Ewropew meta qalet li hi kienet tagħmel l-affarijiet b'mod totalment differenti minnu.